Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għandu trakk ġdid b'sellum li jiftaħ u jola 32 metru u jiflaħ persuni sa 500 kilogramma. Dan ġie finanzjat mill-Awtorità tal-Ippjanar b'investiment ta' madwar 680,000 euro, wara li fit-12 ta' Mejju tas-sena l-oħra kien intlaqa' ftehim bejn iż-żewġ partijiet li tingħata għajnuna f'dak li jkun hemm bżonn. Fl-istazzjon tat-TIFI tan-NAR f'Kordin, id-Direttur tal-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Psaila spjega kif dan it-trakk se jiffaċilita l-ħidma tad-Dipartiment. Il-tip ta' vettura ngħidula hemm turntable ladder, huwa sellun prattikament li jiftaħ 32 metru, biss li għandu speċjali hemm illi hija tmammar bl-aħħar teknoloġija, il-biċċa ta' quddiem tiegħu tinqala, hemm il-gaġġa tiegħu u tintrama wkoll biex tkun tista' tagħmel rescue bih illi jiflaħ 500 kilogramma. Is-Sur Psaila spjega li din il-vettura għandha funzjonijiet differenti minn oħrajn u hija magħmra bl-aqwa teknoloġija. Tista' tuża r-reverse button fis-sens li il-programm li tkun tajtu biex imxejt lejn ir-rescue awtomatikament jagħmilha kollha waħdu mingħajr ma toqgħod tħaddmu manwalment. Il-Ministru għas-Sigurtà Nazzjonali Kamilleri qal li din il-vettura tagħmel parti minn pjan ċar biex id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili jinvesti fodda u riżorsi li idealment ma jintużawx imma jeħtieġ li jkollu biex meta jinqalgħu il-problemi il-forzi dixxiplinati jkunu mħejja sew għal dak kollu li jista' jinqala'. Il-Malti taħseb fil-ħażin sabiex jitgħib ma jonqosx. U dak huwa obbligu li għandha l-Protezzjoni Ċivili sabiex tkun preparata għal dak kollu li jista' jinqala'. Kemm investiment kapitali bħalma qed isir illum anke bi ftehim mal-Awtorità tal-Ippjanar, kif ukoll fit-taħriġ u fir-riżorsi tagħha fir-riżorsi umani. Il-Ministru għall-Ambjent u l-Ippjanar Aron Farrugia innota li l-Awtorità tal-Ippjanar għandha responsabilità li filwaqt li tirregola l-politika ta' permessi u pjanar tara li l-bini jsir b'mod regolat u tajn fejn tista' fil-provvediment tal-faċilitajiet meħtieġa f'każ ta' inċidenti. Hija responsabilità tal-Awtorità u l-Ministeru tagħna illi ngħinu dan id-Dipartiment biex f'każ li jkun hemm emerġenzi ngħidu high rises u postijiet oħra ikollhom il-faċilitajiet neċessarju. Allura l-Awtorità tal-Ippjanar ħarġet madwar 600,000 euro bħala corporate social responsibility biex jiffaċilitaw dan ix-xogħol li għandu jsir l qudiem.